budget bilanċat b'inċentivi u miżuri favur il-ħaddiema. Ovvjament bħala l-ewwel reazzjoni jidher li hemm numru ta' taxxi indiretti li aħna għadna ma nafux x'inhu l-impatt tagħhom. Ovvjament ma rajniex li jiġi indirizzat eżempju bħal waiting list tal-anzjani fil-djar ta' Xuħ. Ovvjament rajna wkoll min naħa tal-edukazzjoni fejn aħna nixtiequ li ssir aktar konsultazzjoni pubblika. Hemm affarijiet ukoll li huma ta' tħassib għalina fosthom il-proposta li hemm li titnieda konsultazzjoni fuq il-ħinijiet tal-iskejjel. Min-naħa tagħna ma naqblux illi l-ħin formali tal-edukazzjoni għandu jiżdied jekk semmaj għandu jkun hemm mezzi oħrajn kif diġà hemm fil-fatt bħal Club 3-16 biex jiġu indirizzati il-ħinijiet tal-iskejjel. Irridu nħarsu wkoll lejn xi sidiet minimi li kien hemm diversi oġġetti kif daw ikunu impattati fuq l-oli tal-ħajja.